Il-jum it-tajjeb. Illum 29 ta' Ġunju il-Knisja tiċċelebra s-solennità ta' San Pietru u San Pawl. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Katedral ta' San Pawl Mdina. Jikkonċelebraw membri mill-Kapitlu Metropolitan.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin niċċelebraw is-solennità tal-qaddisin apostli Pietru u Pawlu li taw ħajjithom għax-xhieda għal Ġesu. Kienu jafu li huma midinbin, imma kienu jafu wkoll xi tfisser il-grazzja u l-ħniena tal-mulej. Imqanqlin mix-xhieda tagħhom ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti timlina b'ferħ qaddis dan il-jum ta' festa solenni. Ġieħ l-Apostli San Pietru u San Pawl. Għamel il-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom. Kif bihom int qed fiha is-sisien tar-reliġjon. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għal-ħabta ta' dak iż-żmien, is-Sultan Erodi metti idu fuq xi wħud mill-Knisja biex jaħqarhom. Huwa qabad lil Ġagbu u Ġwanni u qatalu rasu. Imbagħad, meta ra li dan oġob lil-Lut, qabad lil Pietru wkoll. Dan kien fi żmien il-festa tal-Għażmi. Meta arrestawh u tefgħuh il-ħabs, bagħat 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu għassa miegħu. Bil-ħsieb li wara lejt iresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs. Fl-istess ħin, il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla għalih bil-ħerqa. Fil-lejl stess ta' qabel ma Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqed bejn 2 soldati marbut b'2 tiktajjen u kien hemm qases oħra mal-bib tal-ħabs. F'daqqa waħda der anġlu tal-mulej u daw l-qidda mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġenbu, qajmu u qallu malajr. U l-ktajjen waqgħu minn idejh. Imbagħad l-anġlu qallu tħażżem u ilbes il-qorq u Pietru hekk għamel u reġa' qallu dawwar il-mantar miegħek u wejja warajja. Pietru ħareġ u mar warajh bla ma ntebaħ li dak li kien qed jiġri permezz tal-anġlu kien veru. Stħajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel għassa u t-tieni wkoll u wasluh dejn il-bib tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew triq flimkien. Meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq minn ħdejh. Imbagħad Pietru ġie ftiegħu u qal: Issa naf tassew li l-mulej bat l-anġlu tiegħu u ħelisni min id Erodi u minn dak kollu li l-Lut kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej. Dawk li jibżgħu mill-mulej, l-anġlu tiegħu jelisom. Dawk li jibżgħu mill-mulej, l-anġlu tiegħu jelisom.
It-tieni qari. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Ngħid għalija ħuti, demmi ġa mxerred b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabbad it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija l-kuruna tal-ġustizzja li bija dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust u mhux lili biss imma wkoll il dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dehra tiegħu. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jiena sfajt meħlus minn ħalq lill-jum. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn Ġeremija, jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien staqsiju? U qabes xmum Pitru u qallu: inti l-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: ħini int xmum bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smewiet. U jiena ngħidlek, inti Pitru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. U s-setat tal-infern ma jelbuwix. Jiena natik l-infietaħ tas-saltna tas-smewiet. U kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewiet. U kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smewiet. Il-kelma tal-mulej.
First of all, I would like to greet a group from the Zimbabwean chaplaincy in the United Kingdom, accompanied by Father John and Father Benson. You are most welcome as you join us in this solemnity of the feast of St. Peter and St. Paul. Your presence today is a mark of how Catholic we truly are. You are very welcome as you visit our islands and also visit places linked to the footsteps of St. Paul, whom we also celebrate today alongside St. Peter. Fit-tieni qari li smajna, l-Apostlu missierna u jikteb lil Timotju juża din il-frażi. Il-mulej li mħallef ġust jagħtina l-kuruna tal-ġustizzja wara li nkunu għexna l-ħajja ta' fedeltà tiegħu u jgħid hekk. Mhux lilna biss, mhux lili biss. Imma wkoll dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Din il-ħaġa San Pawl l-Apostlu missierna japplika għalih innifsu. U aħna niċċelebraw din il-festa ta' San Pietru u San Pawl. Ejjew nifhmu ftit kif dawn il-żewġ qaddisin kbar li kienu wkoll midimba kbar. Daqskemm huma qaddisin kbar kellhom ukoll passat kompromess. B'xi mod jew ieħor bħal kull wieħed waħda minna wara kollox. U allura anke f'dan il-każ huma sinjal ta' tama lina waslu huma. Naslu aħna wkoll bil-ħniena u l-grazzja ta' Alla. Mhux mingħajra. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Imma dawna għexu fl-imħabba tad-dera ta' Ġesu. San Pietru b'mod u San Pawl mod ieħor. Imma ħanibdew b'San Pietru. San Pietru kellu din ix-xorti li ltaqa' ma' Ġesu il-Mastru Daxxa ta' Nazaret, li ħin minnhom jitlaq minn Nazaret iħalli l-ommu, tradizzjoni tgħidilna li kienet diġà romlot mal-familja kbira tagħha, mal-familja estiża, u jadotta Kafarnawm fuq ix-xatt tal-għadira ta' Tiberijade jew inkella l-Baħar tal-Galilija. U jsejjaħ u miexi max-xatt żewġ taħwa lill-Indri u l-Xmun u żewġ taħwa oħra u liż-Żebedew lil Ġwanni u lil Ġakbu. Minn hemmhekk Pietru jew Xmun għax imbagħad isejjaħlu Pietru lil Xmun jibda ikollu mhux biss id-dera ta' Ġesu imma l-kuntatt miegħu. Waħda mir-rakkonti tal-ewwel vokazzjoni tiegħu tgħidilna li kif induna minu verament Ġesu wara li fuq l-ordni tiegħu xeħtu mill-ġdid ix-xibka u qabda kbira ta' ħut. Kif jinduna Pietru jgħidlu tbiet minni mulej għax jiena midneb. U risposta ta' Ġesu hija tibżax. Millum il-qoddim tkun sajjiet tal-bnedmin. U mument ieħor meta Ġesu jidher miexi fuq l-istess għadira u id-dixxipli imħabtin bit-tempesta li qabdithom jaħsbuh fantażma u jitwerru, Pietru jgħidlu jekk inti mulej ordnali nimxi fuq il-baħar. U Ġesu jgħidlu ejja. U Pietru u jħares jiffissa ħarstu fuq Ġesu jibda jimxi fuq il-baħar. Imma ħin minnhom imbagħad iħares ukoll lejn il-baħar ma jibqax jiffissa ħarstu fuq Ġesu
u jaħsel jibda jereq. U dik lajta ta' xmum Pietru, ejni mulej, għax se nereq, u Ġesu jaqbdu min idu. U jgħidlu bniedem ta' fidi sejra. Għaliex iddubidajt? Għaliex iddubidajt? Aħna nafu wkoll li Pietru sema lil-mulej, jgħallem u jfejja. Il-fatt wara l-qawmim mill-imwiet jgħid aħna konna miegħu u jterra mat-toroq tal-Ludija u l-Galilija. Ikeċċi xjaten, ifejja il-morda, jipritka s-saltna ta' smewiet. Konna miegħu aħna xhieda. Imma hu wkoll xhieda xut tal-passjoni ħarxa tal-mulej. Huwa ċaħdu għal 3 darbiet ħalef li ma jafux. U jerġa' jiltaqa' mal-ħarsa ta' Ġesu u jinfex jibki. Xi darba ta' min nieqfu u nimmeditaw fuq dawn il-momenti meta Pietru iħares lejn Ġesu u l-effett tal-ħarsa ta' Ġesu fuqu. Ħarsa li tagħmel kuraġġ, ħarsa li tgħidlek tibżax, ħarsa li sejħek, ħarsa li tipprova wkoll tirranġalek ftit sitwazzjoni familjari diffiċli għax jiena ħobb nirrepeti min jafx ma qalitx il-mara meta qalilha jiena se nitlaq kollox, anzi tlaqt kollox, u sejjer wara Mastru Daxxa x'ma qalitx il-kunjata. U Ġesu jidħol għandha għax marida jaqbadha min idea u jfejjaqa. Il-Vanġelu jgħidilna minn dak il-ħin il-kunjata tbidlet, bdiet taqdihom, saret ukoll hija għaddejja ta' Ġesu. Imma permezz tagħha fid-dar ta' Pietru daħal il-fejqan, l-ewwel fejqan fiżiku tal-kunjata. Fuq il-mara ma jgħid il-Vanġelu, imma la kellha omma kienet teżisti żgur. La kellu l-kunjata, kellu l-mara. U nimmaġina li fid-dar tiegħu ta' Kafarnawm mhux biss daħal il-fejqan imma daħal ukoll il-paċi. Ara, x'mun għalmenu għamel investiment li qed jirrendi ftit. Imma mbagħad jiġi l-mument taċ-ċaħda, jiġi l-mument tal-umiljazzjoni, jiġi l-mument fejn il-mulej jaċċetta x-xhieda silenzjuża ta' Pietru li huwa l-ewwel wieħed li jidħol fil-qabar vojt. Marja Maddalena tmur għand l-apposti tgħidilhom il-mulej għamel l-imwiet u dawn jmorru lejn il-qabar jiġru. Imur jiġri Pietru flimkien ma' Ġwanni u Ġwanni jasal l-ewwel imma jħalli lil Pietru jidħol fil-qabar. Mbagħad Ġesu jidher lid-dixxipli l-xuxtat, jistidunhom imorru wkoll lejn Galilija ma jagħtihom il-qawwa li jaħfru, jieħu ħsiebhom meta jipprovdilhom l-ikel fuq ix-xatt. U Pietru mistieden anke minn Ġwanni li jarfu mal-ewwel il-mulej jilbes l-ilbies biex jiltaqa' mal-mulej. Pietru kellu din l-esperjenza li jgħix fl-imħabba tad-dera ta' Ġesu. Itgħallem iħobb il-Ġesu għax irċieva tant imħabba. Il-Vanġelu jagħmlilna kuraġġ għaliex fir-relazzjoni tiegħu ma' xmum Pietru l-mulej jgħaddu minn diversi proċessi ta' rasibsa u jfehmu imma jażlu bħala l-blata li fuqha irid jibni l-Knisja tiegħu. Il-fidi ta' Pietru li jaraf, ispirat mill-missier, li dan il-Mastru Daxxa ta' Nażaret huwa l-Messija li ben ta' Alla magħmul bniedem. Hekk il-Vanġelu ta' San Mattew li għadna kemm smajna għandu fih din l-istqarrija qawwija ta' dawn iż-żewġ tirġiel. L-ewwel l-istqarrija ta' xmun f'Ġesu, inti l-Messija bin Alla l-ħaj. Imbagħad l-istqarrija ta' Ġesu fuq Pietru, jiena ngħidlek, inti
ġebla, inti blata, inti Pietru. U fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. U s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena natik l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet. Minn din l-espressjoni, is-simbolu ta' Pietru huma l-infietaħ. U kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet. U kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Din l-istqarrija ta' Ġesu, il-profezija ta' Ġesu fuq Pietru. Il-Vanġelu tal-lum għandu żewġ profeziji. Ix-xhieda ta' Pietru ispirat mill-missier hekk jgħidlu Ġesu, mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smewwiet. U illuminak biex tarafni ta' min verament jien. Mbagħad Ġesu li iħares lejn Pietru u jagħmel din il-profezija fuq, din il-istqarrija tad-dinjità tiegħu, tal-vokazzjoni tiegħu. U dan qabel iċ-ċaħda l-aħwa. Wara li r-xorx jgħidlu tħobbni inti għal 3 darbiet. Mulej, inti taf li jiena nħobbok. Mela Pietru għex fl-imħabba tad-dera Ġesu bil-kuntatt tiegħu mal-mulej. U rċieva imħabba u missjoni. Il-martirju tiegħu li qegħdin niċċelebraw illum huwa s-siġil ta' din l-imħabba lejn Ġesu. L-istess nistgħu ngħidu fuq Pawlu l-Apostlu missierna li hu stess jirreferi ħalli nnifsu bħala wieħed minn dawk li jgħixu fl-imħabba tad-dera ta' Ġesu. U ltaqa' ma' Ġesu fit-triq ta' Damasku u minn persekutur sar apostlu. Huwa mhux bħal Pietru li kellu l-kuntatt dirett ma' Ġesu, huwa jiltaqa' ma' Ġesu permezz tal-Knisja. Ġesu stess għalkemm jiltaqa' ma' Pawlu fit-triq ta' Damasku. U allura hemm dan il-kuntatt u jibqa' jgħid Pawlu jiena smajt leħen il-mulej, jiena rajt lill-mulej bħall-oħrajn. Imma Ġesu jibatu għand il-komunità biex jitgħammed, biex jiltaqa' miegħu fis-sagramenti. Xi ħaġa li Pietru m'għandux bżonn jagħmilha, għax Pietru kellu l-kuntatt dirett għal 3 snin mal-imgħallem. Imma Pawlu li hu bħalna ma ltaqax mal-mulej f'kuntatt dirett meta kien magħna fuq din l-art, għandu bżonn il-qawwa li Ġesu poġġa fil-Knisja għal maħfra ta' dnubiet, għal rikonċiljazzjoni. U allura f'dawn iż-żewġ apostli aħna naraw il-modi differenti ta' kif wieħed jgħix fl-imħabba tad-dera ta' Ġesu. Aħna għandna xorti li konna mamdin mill-apostlu missierna, li ġie fostna ħabsi, ikkundannat biex jidher quddiem Ċesari. Imma ġie fostna bil-qawwa tal-kelma ta' Ġesu li ġabitilna wkoll il-fejqan. Jibda l-ewwel b'missier Publiu u mbagħad ifejja jgħid Luqa fl-Atti tal-Apostli il-morda kollha tal-gżira, il-morda kollha. Din l-qawwa tal-isem ta' Ġesu. Din il-qawwa li ġab fostna l-Apostlu missierna. Aħna niċċelebraw din il-festa tal-limnarja, aħna tradizzjonalment sejħula hekk għaliex missierietna kienu jagħmlu mixela kbira fil-festa tal-lum. Ejjew inħarsu lejn dawn iż-żewġ dwal kbar tal-Knisja, Pietru u Pawlu. U nitolbu wkoll il-grazzja li bħalhom aħna wkoll li konna din l-esperjenza tal-imħabba ta' Ġesu, tal-ħarsa tiegħu. U jagħmel minna l-komunità ta' dawk li nemmnu l-Knisja ambjent ta' rikonċiljazzjoni, ta' paċi, ta' missjoni. Ejjew nitolbu l-grazzja
li aħna wkoll ngħixu bħal dawn iż-żewġ apostli fl-imħabba tad-dera tal-mulej. Jina nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmilha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li jumu mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missier, aħna niċċelebraw il-festa solenni bġieħ San Pietru u San Pawl. Nitolbuk tkattar fina l-fidi biex it-talb li nagħmlulek ikun imnebbaħ mill-Ispirtu tiegħek li jaf aktar minna x'inhu ta' ġid għalina. Saħħaħ il-Knisja fil-fidi fik biex kull ma twettaq jibda fik u fik jintemm u tibqa' dejjem mibnija fuq is-sisin sodi tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Nitolbu. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek il-Maltin kollha biex jozzu dejjem il-fidi li waslilna San Pawl missierna u jgħixuha bil-fedeltà kollha f'kull qasam ta' ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun ma' daw kollha li jwasslu l-kelma tiegħek li tfal u żgħażagħ biex fuq l-eżempju ta' San Pietru jgħinuhom isiru jafuk u jħobbuk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Birek il-familji kollha tagħna biex jissaħħu dejjem iżjed fuq it-tagħlim tal-Apostli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għejn il-dawk li m'għadhomx jgħixu l-fidi tagħhom biex mill-ġdid iduqu l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura fi ħdanek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier fidili l-qadawn it-talbiet tagħna. U għat-talb ta' San Pietru u San Pawl ejna ninaqdu iżjed miegħek fil-fidi u fl-imħabba. Aħna nittamaw li qed ngħixu miegħek fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. No
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamil mulej li talb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwassal qudiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek. U bl-istess talb ikollha ngħinuna biex niċċelebraw dan is-sagrifiċċju bħala għaddejja fidili tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax intoġbok timlina bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru l-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li mallem għaref fit-tifsir tagħha. Wieħed waqqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael, li ieħor xerret l-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għaliha sejjaħtilhom. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ lid-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u ntennulek bla qiegħda. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi.
namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok til-qana hawn qudiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli b'mod speċjali l-Apostli Pietru u Pawlu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, nħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol ta' tis-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejjar.
Issa li ħadna qawwa ġdida b'dan is-sagrament, nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja hekk li nitwettqu dejjem fl-imħabba tiegħek u nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna maqudin fil-qsim tal-ħobbs u t-tagħlim tal-Apostli bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox u waqafkom fuq l-istqarrija qawwija ta' San Pietru u bija bniekom fuq il-blata tal-fidi tal-Knisja. Alla li qawwikom bil-predikazzjoni ta' missierna San Pawl, għallimkom bl-eżempju tiegħu kif dejjem tirpu waħda oħra lil Kristu. San Pietru bis-seta tal-infitaħ u San Pawl bil-qawwa tal-kelma iwasluna bit-talb tagħhom fis-sema fejn stoqilhom jitlu huma bħala ħlas tal-martirju tagħhom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Qabel intemmu x-xandira tal-lum, infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Knisja fix-xandir tal-Qudies jista' jagħmel dan b'donazzjoni fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.